Tittopera link diretta bil-helikopter għat trasferiment ta' pazjenti bej Għawdex u l-Isptar Mater Dei dan tħabbar il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Tjena Bela li stqar li sa mill-bidu li beda jopera l-Isptar Mater Dei il-helipad ma ntużax għall-iskop oriġinali tagħha minħabba sfidi varji. Spjega l-Ministeru fehem l-importanza ta' helipad fl-Isptar ċentrali ta' pajjiżna fejn kull minuta tot biex jiġu salvat il-ħajjiet. Bekk ir-riabilitazzjoni ta' dan is-sit ġiet ittrattata bħala priorità u issa l-isfidi ġew meluba mill-Gvern Laburista. Intqal li permezz ta' ħidma mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Transport Malta u speċjalisti tal-avjazzjoni internazzjonali, il-Ministeru ħejja il-helipad ta' Mater Dei bit-test flight fiha jsir fil-5 Deċembru li għadda. Din it-test flight u l-inaugurazzjoni tal-helipad ġewwa l-Isptar Mater Dei hija qabża kbira fil-kwalità tal-kura f'pajjiżna, speċjalment għal pazjenti għawċin li ikollhom bżonn kura ta' emerġenza ġewwa Mater Dei. Dan mhuwiex biżżejjed, aħna issa ħankunu niffukaw l-enerġiji kollha sabiex ikollna helipad ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ukoll. Intqal ukoll li tlieta twettaq b'suċċess l-ewwel użu mediku permezz ta' din il-link kif pazjent Għawċi ittajer minn Għawdex għal Mater Dei fi stat ta' emerġenza bit-trasferiment isseħħ fi kwarta.